podcast Polemika Futbol numru 11. Għaddi darba nieqes minn miegħi għandi l-Rodni Vassallo għax inqalatlu biċċa xogħol, però il-sponsors tagħna għadhom magħna l-O'Reillys ta' Buġibba, Pub Hellu li laqana bi stil differenti, il-Maple u Stepping Stone. Miegħi għandi l-Meme li konna il-ground naraw il-lob tal-Hibs Ground, u rajna Hibs u Stima flimkien u issa niddiskutu wkoll, però mhux biss. U wkoll George Vella, mhux l-ex-president inti. George Vella li kien li huwa coach. Ħabtulu l-bibien, ħabbat il-bibien, ma nafx saqsuha. Pero kien ex-coach l-ewwel darba rajtek personali, niftakar kont Malan li kienet jgħidli biex nibda il-podcast u kien hemm Sandro Mikallev dak iż-żmien ukoll, u inti konna ġo post il-Mondo, konna ħadna drink hemmhekk u ltqajt miegħek u qalu qed li jiena l-coach tan-Naxxar. U però ma bqajtx imbagħad il-coach tan-Naxxar, sa forsi ħaġa jsejjer ma nafx, ma f'eżibiġi ma ħsibx tmur ma aqwa biera. Ħaninku fik il-memija. Le, u llum ħan iddiskutu, ħan għamlu ftit differenti. Ħan iddiskutu it-teams kollha l-ewwel ġurnata tal-kampjonat Malti tal-NPL. Kienet ġurnata għalija personali mill-aqwa minħabba l-fatt li kien hemm ħafna nies kważi f'kull logħba. Jiġifieri niftakar li qabel ħajlabu Birżabbuġa ma dof sajmur jara Birżabbuġa, sitt minn Birżabbuġa. Imma min sajmur jara Birżabbuġa, però kienu hemm. In-nies kienu hemm ikantaw, għamlu anke kanzunetta tagħhom iggustajthom. U laqbu mraqwa tim ta' Malta Champions mal-Furjana. Il-belt u ħażabbar ukoll minn li żgħażagħ u bnada l-kbar, il-belt li huma il-ħamrun ippakkjaw jien ma ddejthomx, imma ppakkjaw iżjed mill-belt għandi f'moħħi, ma nafx għax ma għadx noddhom. Jiġifieri n-nies iriduh il-lig, kien għawwaċ għalih. Kien għawwaċ għal-lig tal-NPL, ta' dal-istil, li issa qed jifhmuh. U kif għalilna d-darba Joseph Muscat li kien hawnhekk every match matters. U hekk ġara. Mhux kulħadd rebaħ, mhux kulħadd telef, però kien hawn partiti sbieħ. Li anke t-tellif seta' rebaħ. Qed ngħid sew memija. Ija, le, fil-fatt l-ewwel logħba li fetaħ biha l-kampjonat Birżabbuġa mal-Furjana. Ġifieri kont qed nara fuq it-television letteralment Birżabbuġa li kieku il-plejers tagħhom kienu iktar altruisti kellhom fejn jiskurjaw wieħed nej fil-bidu, ġifieri dak huwa eżempju ċar. L-aħjar tim Birżabbuġa. Eżatt, mbagħad ġara dak l-isbal ta' Koppola u daret il-logħba, mbagħad ishom intilfu, ġifieri għad hemm dik in-naqra nuqqas ta' esperjenza li forsi m'hemmx, minn plejers għandhom esperjenza ma' bħala tim. Jiena bniedem indilek tafni minn qabel mingħajr kantunieri. Ma nafx tafni xafra, inti George. Għax intet li naqra żbar ta' Koppola, ma żbal jisir, le, jiddispeċini. Dak il-peri mħallas iktar minn oħrajn. 100% u plejer li jrid. Għamilha ma bik il-karatelli fomali jgħina il-lik, b'dik it-tkeċċija. Issa għejdi il-referi ma nafx, imma dik it-tkeċċija il-lik tefatom il-baħar, minn dakinhar ma ħadu xejn. Ija, kien żball ikraħ. U issa żball, minn inti tilab il-volleyball minn wara bidejk u barrek iż-żewġ gows iskurjaw li ġew skurjati it-tnejn min-naħa tiegħu. Ukoll, Jiddispeċini m'għandi xejn kontra personali, però bħala futboler dak il-plejer ma jistax ikun ma' tim jitħallas iżjed ma' tim bla esperjenza, kellu hu jimlihom l-esperjenza lil Birżabbuġa. Mhux tefaħħom il-baħar, dawk in-nies kollha jgħidu Birżabbuġa hija St. Peters hija Birżabbuġa u jkantaw bit-tfal. Tajjeb? U tiġi tihom penalti waqt l-aħjar ħin, meta l-Furjana donnhom kienu mgerfxin, jien ma nafx għajtix inti, George. Segwejt ħafna mill-logħba l-weekend għax kif qed tajjeb inti John, ħafna minn kulħadd kien mixtieq mill-lig, ħafna plejers ġodda, allura tkun taf it-timijiet kif ħajreġixxu bil-plejers ġodda li jkollhom, però ovvjament
trid tagħti ċans għax bl-ewwel logħba għata baqa transfer market għal players li huma etteġ ma' klabb sal-bidu ta' Settembru u mbagħad ovvjament wara Settembru għandek sa 31st January biex iġib players li huma attached before the transfer window closes, the current one. Jifieri nemmel ħajbqa' jkun hemm it-tibdil. Ovvjament kun hemm players għadhom ġodda l-lig, ġodda għall-futbol Malti, ġodda mat-tim, jista' jkunu Maltin li marru ma' timijiet oħra kif rajna ma forsi ma jkunulhom ma nklinawx. Biex insemmi jiena niftakar li fl-ewwel sena li kont ma' naxxar fil-Premier League. L-ewwel 4 logħbiet jista' jgħidlek Martin hemm ma ġbarniex punt. Mbagħad għamilna 6 logħbiet konsekuttivi mingħajr telfa. Ġifieri sakemm jingrana t-tim kultant takes time u l-episodji kif qed inti. Ġifieri l-episodji fil-logħba huma kruċjali. Meta iktar ma jogħla l-livell, ġifieri minn diviżjoni għall oħra, l-iktar tim li jiġbor punti huwa l-inqas wieħed li jagħmel żbalji matul il-logħba. U fejtu tajjeb intom l-inqas żball tkun hija ċejb xejn, baqa' 2 minuti għat miem tal-ewwel taqsima, żball u taqla gowl. Issa ovvjament il-gols minn żball jisiru, però jekk tagħmel żball ta' markatura fil-corner u żball li tagħti penalty hemm differenza. Ġifieri sfortunatament tidħol minn taħt ovvjament tidħol minn taħt fil-half time kontra tim bħal Furjana tagħmel iktar diffiċli għax inti biex tiskurja t-tieni gowl toħroġ u tim bħal Furjana bħal tiġi l-logħba tiegħu li jistennik bravi kun jistgħu jżidu fil-logħba għax inti imbagħad ovvjament il-gowl it-tielet gowl tilfu penalty ġifieri però kullu fiha storja Birżebbuġa dom tim illi ħafna players ġodda għandhom potenzjal. ħafna players ġodda tilfu ċansi, iridu l-ħin. ċansi, ma tantx ħolqu ċansi ta' gowl. Kif rajna Ma hemm kienu. daħal Riaskos, ġifieri plejer li għandu ħafna esperjenza fil-Premier, bitħaduh matul il-ġimgħa mid-dera u ġejjin naħseb xi players oħra wkoll. L-lum ħadu il-Zek, Zek Sherry. Però li ġara wkoll għadhom ma drawx għalhekk ikun żball. Min nibda minn innifsi u oħra l-edhom se jagħmlu xejn Birżebbuġa, ikun żball. Jew inkella Slieme u l-Belt jew jiena gergir tal-Teddy Tewma għax jista' jkun li beda ħażin fil-bidu iġenjani ground fl-aħħar. Jiġifieri Jista' jkun li jinqalbu anke l-affarijiet tajmin. L-affarijiet ma tixtaġel kif qed insemmu umani. U inti taf bdejt bit-3,000 imbagħad Naħseb ġrat żewġ staġuni wara xulxin. Aħna kien ikonna barranin pereżempju li niġu u li ksaħħom ikunu għadhom għaddejjin. Allura jiġu fl-aħħar 3 ġimgħat Malta, fi 3 ġimgħat training, it-tim ikun għandu lura biex jiġġerja. Ġifieri jaf ikunu każijiet li players ukoll ġew tar jaf ikunu każijiet players li jkunu mhux 100% tgħidu li għalfejn jilgħab. Ma l-player ikun il-coach jemmen fih jilgħab xi injection u ħadd ma jkun Satarjano naħseb semmejn qabel naħseb dak huwa l-każ. B'kull rispett Satarjano. Għalija bdejna naraw il-logħba bdejna ngħidu kif ma labux imma. Bejn ma nafx għaliex ma labux, il-coach jaf. Ġifieri raġuni. Raġuni hemm. Naħseb xi qed iħallsu 10,000 fix-xahar. Satarjano kien weġġa f'training fil-logħba rajt intervista li kien muġuħ f'xi logħba ġifieri fi friendly allura forsi ma kienx għall-altezza u l-coach iddeċida li jilgħab bi players li huma 100% fit. Ġifieri. Bidel it-tim ta' Sliema kif ħessa. U anke dak Musa. Sliema tajbin mill-bidu kienu. Sliema kienu tajbin mill-bidu. Meta inti jkollok penalty wara 5 minuti u titilfu. All right, Sliema setgħu skurjaw ma jfissirx għax tilfu penalty waqfu, però Sliema kieku marru minn fuq. Il-logħba kienet tiġi għalihom ukoll. Għax Sliema bħala tim tekniku għawet mill-laqjar li għaw f'Malta. Pero jien naħseb, għandek raġuni tim tekniku. Il-reazzjoni tal-Hibs kienet tajba għax. Pero l-Hibs rajtom jiena very fast, ma jgħajjewx. Jżidu fil-ħin, fil-lop, jżidu fil-. Il-Hibs huma tim li xtaqt inkun naf fuqu. Għal xiex, għax ħadmu differenti mit-timijiet l-oħra. U George, huma biex il-Moskor seru waqftek, huma s-soltu drajna taħt il-legacy ta' Bezzina. Ġifri kważi dejjem bħala management l-ewwel sena kemm il-man segwu l-futbol inti inkluż li qed jaħdmu under new management. Ġifri kif qed jgħid George. Il-players li ġabu hawn m'għandux ħafna players Sud-Amerikani sewwa. Nista' ngħidlek biss li għandhom in-numru 8 sena kien wieħed mill-qopres fi ground, però l-paga tiegħu nimmaġina li mhix paga li tajt 19 sena ħanieħu ċans. Kienu jafu x'inhu ma jagħmlu. Jifir daw ġabu plejt 19 sena. Pakket illi naħseb li huwa tajb ħafna,
Jifir ma xejdu dal żgħir intu ftit jew intu ħafna. Imma nemmen mhuwiex illi għalek dak għal xiex naħseb hekk għax dan lab Premier League 2 ġol Ingilterra minn kellem sa' għalhekk il-pakketti jew investew għax jemnu fih. Mhux bħal meta investitim f'minor f'Malti u jgħidu iwa dal-minor fih ċans ħantuh pocket money, ċans però barra dan biex jaġġaw jaħduh lura. qed jaħdmu. George, għal minn tirreferi barranin eżatt, għal-Wahling, il-Wahling, il-Ġermani sewa. Dik imma d-derbi. Huma players illi ġabuhom biskop illi forsi jerġgħu Jaħduh lura aħjar. iġibuhom players illi taw kontratti fit-tul. Għax dik oħra, meta tirbaħ il-lig Club Malti, il-aqwa players imorru barra Malta u inti tara minn ħaġġib. L-ewwel logħba ta' Champions League tkun mid-Ġulaj u ma tkun qiegħed sejjer għall-lob nof skedda l-kelma. Għaliex ma jkollokx l-aqwa players għadhom it-tim għadhom għal-ġeljax, mela inti x'tagħmel meta tiffirma li ħaġa fiha x'titgħallem. Jiena bekk segwejthom il-ħibs mill-biċin għax huma tim li għandhom iċ-ċeżena wkoll daw. Sewa fis-serje B. Loners, jifieri jafu x'nu ma jagħmlu. Għandhom kellhom Lions County minn għalija. Sa li coach issa l-oħra ma Għandhom ċeżena, il-Brażil. jifieri daw qed insemmu George, ġabu il-CV tal-coach ta' Hips. ukoll, però kif jaħdmu? Per m'għandux kwitta jaqbes. Kif jaħdmu l-ħibs? Isu kangaru tajjeb, għamlu trier, għamlu players iffirmaw mażin, issa jekk il-ħibs imorru tajjeb. Il-player jista' jinbih, jekk il-player jibqgħu hekk u jitlu fl-Ewropa, il-player jibqa' magħhom għas-sena d-dieħla, mhux biddel 3 kwarti mit-tim kif jagħmlu dejjem it-timiet Maltin għax ikollhom 1 year Kollha short term. kontinwità ta' xejn. Ovvjament inti jekk tirbaħ il-liga u tmur tajjeb, ħajkollok timiet jew lokali jew barranin illi ħajpoċjaw ituh paga aħjar u l-plejer ma tiex torti li jiċċaqlaq. U tinduna, ħaġa oħra li joġbitni wkoll tidher il-mentalità Ewropea. Mentalità Ewropea fejn it-timijiet il-plejers jitilfu l-ballu u jiġu kollha lura. Tinduna u dik hija dixxilpina tattika li mhux Dik li biss joġbitni fil-ħibsi, il-coach hija il-coach huwa coach Tattikament flessibbli. Il-ħibs iktar timmi laqatni dal-affarijiet. coach tajjeb, żgur jidher għandu CV tajba kif qal Martin, Ma però għandu il-players li ekip huma meta għandek player ġej It-trenjati minn Premier ħafna. League 2 Funzjonali ġol Ingilterra, meta għandek player ġej mill-Awstrija, meta għandek player ġej mill-Ġermanja, id-disċiplina tattika tispikka fuq players li mhumiex Ewropej. Jifieri, u llum il-futbol modern, id-disċiplina tattika hija importantissima. U d-disċiplina tattika irid ikollok physical trainer tajjeb, ikollok il-coach li jkoachja tim bil-densità, però tiġi mill-player innifsu. Illi jitlef il-ballun 75th minute, druga, il-left winger li għandhom, u flok jiftaħ idejh jew igerger, jiġri lura sal-kaxxa difensiva, l-air defensiva biex jerġa' jipprova jirbaħ il-ballun. Tidher li studjajt sew il-logħba. Iva. Impa naħseb qed taħbili ftit mill-verità. Għaxiex. Sanelek, ħaġa mettinniex li sir papa. Iva. Tajjeb, papa ta' min? Ta' Jack, Ta' Jack. baby boy, Kam għandu issa? 6 months. 6 months, għadek ma tafx kif sa timbidillek ħajtek. Ġam bidlet Fis-sabiħ, ta' Ekku. Fis-sabiħ. Leġa bidlet. ħafna. U issa titħajjar għal tifli u tifel ieħor. Però inti mhux irrib sport tara għandi f'moħħi. Jiena smajt, għax nisma' nara. Għadni nisma' ftit għandi 70, imma nisma' ftit. Li il-bib tiegħek barra l-anġlu tas-sema li ġablek il-anġlu żgħir, il-ġak, qed iħabbatlek il-flok blu tas-sliema. Vera? Lejfa, Fiex tmur ma' sliema? kellimt ma' Slima li huma klab li ovvjament Branko kellimni biex immur miegħu, ġifieri mhux minn flok Branko. Ma' Branko apprezzajt immens. Ek smajtu Huma kol. nissew. Huma Branko. U mhux il-Slima biss kellmu tim ieħor ukoll li kien Mħajjar? fl-Ewropa. Le, fil-bidu ta' season kien u kon daqsxejn ħosbin u ma morx għax jien nemmen ħafna fl-irġulija. Tista' tmur issa? Dejt ninkwieta illi jekk immur u jiena lej Branko għandi rispett kbir. Ħan itgħallem u kulħadd jitgħallem minn coaches oħra x'jiena li kelli ħaġa li kelli jiena li m'għamlux coaches oħra jien ma tlajx gradwalment. Jien qatt ma kont assistant coach pereżempju. Allura li tara daqsxejn sessions oħrajn u naħseb li standi ċans nagħmel ħan nagħmilx jien nemmen titgħallem minn kull coach. Rispettivament mid-diviżjoni jkun. Ġifieri jekk tara l-assistant coach ta' Guardiola darba kien dak il-Messikan
li kien l-assistent tiegħu xi 3 snin ilu Messikan xi ħaġa. Marquez. Kien coach ġifieri. Maresca stess. Kulħadd illi titgħallem xi ħaġa. Però dejt naħseb jekk kienx lest wara li dejjem kont il-coach noqgħodx assistant coach u nibqa' assistant coach għax li tibda assistant coach ma tinbħas li ma' players tajbin, setup tajjeb, kumitat mill-aqwa. U nitlaq jekk jiġi klabb li ħabbat li l-biħu nitlaq naħseb ma kienx kun fer fuq Branko Nisevic jien nitlaq. Ħsibt fuqha u anke mid-dar tkellimt u qalu li kif ma mortx, ġifieri id-dar stess ma qablux miegħi. Ġaħed nitkellmu l-mara. Iva, being li kelli. Ġak ma kellux Le, ġak ma kellux xaqsa, ma ma ninsom ġak. Però nemmen għax ovvjament il-pis id-dar jiżdied u ovvjament meta tkun assistant coach il-pis jonqos meta tkun coach. Però jiena mxejt qalbi bħalma dejjem mxejt u ngħid isma' kieku nerġa' jekk f'każ li jgħidu li xi tim biex imur assistent nikkonsidra kollox il-verità. Però dak il-ħin ħsibta u ma ġġi nħallihom jistennew. U jekk ħabtu l-lum. Nitkellem, għax jien onest, għalek Taħseb li ġejjin Mhux biss Istim għandhom assistant coach, ġifieri ħadu assistant coach tal-livell ukoll, ġifieri kien barra Malta għandhom x'għalfejn jerġgħu jiġu jgħidu lili, ġifieri. Jiġi tim ieħor. Kellmuni għamilt touch base ma' timijiet fil-Premier, kien Challenge League, però ovvjament. Kiex għalek il-Premier, ħankun onest. Mhux biex iwaqqa' Challenge League. Però jiena Biex iwaqqaw. jekk għandi xi ħaġa dejjem umli u anke għax il-verità l-ħajja ċiklu, ġifieri jiena qatt presentajt ħan irrifjuta klabb. Madek żgħir. U għada U smajt ħafna, jien intervistajt il-Lomar ta' meta kont mal-Naxxar. U klim sabiħ, għamiltu podcast, fl-ewwel podcast li kont nagħmel jien, klim sabiħ li għalli fuqek u l-imħabba li għand kellhom in-naxxarin għalik, tajjeb li tagħmel x'tagħmel riduk tibqa', tajjeb hija xi ħaġa li rbaħta inti żgur bil-karti tiegħek. Tamna bl-umiltà u bis-sinċerità, da m'hemmx taħbi, ġifieri jien anke plejer, jiena l-plejers li jiġi li ma kontx nilab, ngħidhom qabel kelli żbal jien, nisib post labtkom ma labtkomx, għax billi I'm the team, the person to select the players, ma jfissirx li forsi jiġi coach ieħor jilab u jispikka l-plejer, ma jfissirx għax il-coach tefak bil-qiegħda inti eħżem minn dawk li qed tilab, tef ikun kwistjoni ta' karatteristiċi li coach joġbok mod u ħadd ieħor joġbu. U t-tieni ħaġa hija li tkun dejjem umli għax il-verità hija li fil-li fuq u fil-li isfel fil-futbol. Iżda is-sliema nemmen illi fine tuning qed insemmu sliema ħajkunu hemm u għandhom logħba diretta mal-Florjana u naħseb jekk huma l-okkażjoni kapaċi jiġbdu l-punti wkoll. Jiena sinċerament laqqas ofer li qed niddiskutu l-Branko Nisevic għax tilef mal-ħibs laqqas jiena nemmen il-proġett tiegħu għadu jibda. Mhux ikunu ċari. Mhux tiddiskuti l-Branko Nisevic, Ma naħseb li Branko. ħabtulu f'qabel, wara assistent. Jien mhux għal-flok Branko, għax għal ċara. Għandi rispett birlej Branko jafu għax kellimni biex inkun miegħu. Però inti coach. U kull coach, u aħna li nsegwu l-futbol mhux Malti, tad-dinja, mondjali, kull coach jgħaddi minn momenti fil-li tgħid Li tkun coach huwa l-iktar rwol antipatku fid-dinja. Għax inti ħadd keċċi 11 wieħed neħħi. Naħseb huwa l-unika rol fid-dinja fejn il-manager huwa l-iktar bniedem diffiċli li jitkeċċa. Ħaġa oħra, mela Soltu fil-ġob normali il-manager ikeċċi jekk jiena immur ħaġa oħra jekk inti ma' coach tassistih u l-coach jaqaf. Tħossok komdu li tidħol floku meta ġabeku? Jien ħsib ta' dik. Tħossok komdu li tidħol floku jekk ġabeku? Immaġina. Ngħidlek storja saħra. Ara jekk inti verità kun assistant coach tal-klabb li dejjem hemm. U jitlaq il-coach. Il-coach nazzjonali meta kien Johnny Buttigieg, l-assistent tiegħu kien Carmel Busuttil li hija. Meta neħħew il-Johnny Buttigieg, l-MFA tarbet il-Carmel Busuttil jidħol floku. Vera? Carmel Busuttil għallhom jiena u Johnny aħwa jitlaq wieħed jitlaq liħor. Imma xenarji, per eżempju, jekk kun coach ġej minn diviżjoni l-isfel. Eżatt. U joqotu. Imma meta inti jġibek il-coach, kont premier bħalu, jieqaf u minnu ġivi jkun coach ta' any team, fimt? U tkun l-estetikament li toqos loku. Ġifieri dik ġaġrat li jiena, ġifieri. Mhix faċli. Jiena kont l-imqabba, kont bil-miners, ma kontx assistant coach ta' Clive Mizzi,
kont minors u Clive Bizzi kellu assistant coach / physical trainer. U Clive Bizzi iddeċida li jirreżenja fil-minit u għal-ħudu t-tim. Jien biżgur il-bibera li kellna jiena u Clive Bizzi ma tiġi intatta. Dak iż-żmien qedlu u ma kienx juhu għalih li kun mort. Xorta ma ħassejtx li għandi nħu t-tim. Jifieri affarijiet illi huma u daw Xorta affarijiet xi ieħor li jħollu postu ta' Jifieri jiena ħankun hekk inkun coach jien. U jkolli assistent. U jtik xi gambetta ma tux pjaċi naqblu. Le. Jifieri, allura jekk kun inti l-assistent, tittaħsibha b'mod konsistenti. Għandek raġun, però l-ħajja tal-lum Ekku. hija politika f'kollox jiġifieri fuq ix-xogħol tiegħek. Le, ma tistax Dejjem tgħid issib għada ixħad pitada, tipprova. però jien hekk ħsibta fim. Dik il- Għalik Ġorġ huma xenarji ġodda wkoll għax inti l-karriera tiegħek Le, kważi. Għana ma naħsibx tixtieq fil-karriera tiegħek tal-futbol. le ara, bus, jiena kellimt ma' clubs Inċorok x'inhu? fil-ħand xogħol, daqsxejn metikolus ovvjament, naħdem ta' Sliman sertajt ukoll ġifieri. Sliema ġajna. Le, fis-sens bekk naħseb parti mill-li kelmuni għax kienu jarawni wkoll u Branko. Però tkellimt ma' timmi anke fiċ-Challenge League u der li ma kienx kien opportun biex immur. Ġifieri, Issa ħin opportun, ħin kotel. Ma kienx ħin opportun. ekku, ma kienx kien opportun. Il-mara għatlek, mur? Għaxa, kollox. Le, ekku, Jien naħseb kun Wasal iż-żmien ħatejdilna l-lum, mux ma minn li sejjer imma le, naħseb jekk tiġi ħanajlek, il-verità ġiet. hija jiena jekk għat ħammur. id-dawar Il-verità fil-diskors. Ġiet. Issa jekk ħammur ma' klabb nikkonsidru ovvjament, imma ovvjament the right environment fis-sens. Jimma mhix li hawn xi klabb ma jħobbx li jkollu the right environment, però ovvjament ikun hawn clubs. setup kif kondat Jo, nitkellmu ġobli, qabel. Jaw Gol. clubs illi huma ovvjament ma min tkellimt kien hemm ma min intqajt fis-sajf kienu clubs li appartjenu għal lili, ġifieri mill-min qed ma komplejx mhux għax ma jogħġbunix, però kien it-tifel kien għandu żgħir, ovvjament id-dar kien hemm żollajnuna aktar minn issa u Anka l-kellek bżonn break Ġorġ ukoll. illi, eżatt, ħassejt illi ma kienx the right moment. Għax fejn imur jiena 100% committed u ma rridx imur jekk ħamur ma' klabb, ħamur ma' klabb. Illi meta kont ma' naxxar, għalfejn kont motivat. Għax in-naxxar meta ġejna promossi l-ewwel darba kulħadd qal mhux jekk hux ħanaqgħu, kienu ġew relegati dak iż-żmien 4 timiet. Mhux jekk hux ħanaqgħu żgur kulħadd qal relegati. L-impożizzjoni għax kien hemm mill-11 sal-14. U dik kienet iċ-challenge għalija. Jekk kun challenge ovvjament biex tieħu xi lik, challenge lik, jew tidħol fl-Ewropa, l-importanti jkun hemm challenge. Għax għalkemm inti biex coach neħħi l-pressure kmieni jkun ma' klabb jaqbillu li jkun tan-nofs li jkun salva fi Frari jew fil-Marzu. U allura għandek l-aħħar xarejn inti tista' tipprova players ġodda, il-pressure tonqos, però l-motivazzjoni ma tkunx hemm. Jifieri il-plejer inhu toqgħod tieħi l-ġiri, inhu toqgħod tgħidu l-intensità meta jaf. Tissa diffiċli. Meta inti taf, le, mhux illi imma ikun hemm timijiet illi ejja ngħidu mhux f'Marzu, mhux qed fil-Premier kollha, qed ngħidlek f'Challenge League meta hemm 16-il tim pereżempju, 16-il tim. U jiġi regazzjoni plejer, timijiet, bil-fors ħajkollok timijiet. Sejrin ħażin. Bib ta' slima, kelmu slima. Mhux islima biex just ħafna fuq slima, fis-sens. Iva, le, ma- Ma rridx nagħti ħafna. Ma nixtieq nitkellem fuq- ħafna fuq Nixtieq slima. nitkellem jien le, fuq slima. Battik issa. jarja biċċizja lunga, Le, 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 xejn. le, nixtieq nitkellem jien fuq slima, fuq il-logħba ta' konta ħibs. Jien fil-fatt dak il-ħinet u minn kiħdejja konna hospitality. Xintedi tewma falla l-penati, jien l-ewwel wieħed etta. Però miegħi kien hemm 6 oħra qarwa, 25,000 taru marriħ. Ekkedna. Ma naġlu Mux għettajt ma zbaljajċ, immekket, dak il-ħin jekmu, jid naħseb, wara mbattu għot taħseb, li mux fair. Tajjeb, għax mux u bis falla, kien hemm Baġġo falla World Cup. Penalti, jew Nations Cup x'kienet. Jiġifieri da fejt li jiġru. Però jien naħseb, meta plejer ikun jafu ħarġet il-kelma lajta, buvera, għax għammetta unek ċora, president. Li huwa l-iktar plejer imħallas f'Malta. Tajjeb? U allura u kollu wisq
pressure fuq. Ma naħsibx ta' ma qbilx miegħek. Jien ma jemmix li Teddy ma ħajkollu l-pressure jilab kontra Joel Hibbs Ground ġo Malta. Teddy ma jektar mill-lab. Sa-tim tiegħu ta' Imma n-nies qed jistennew kollu, qed jistennew gowl 100% Meta semmi n-nies, in-nies jiena pereżempju gossip meta tlajt l-ewwel darba fil-Premier jiena, kulħadd skanta kif innaxxar taw fiduċja li naqblu. Issa taqra l-kummenti għax kulħadd jaqra l-kummenti ma jaqrahomx ma jkunx qed jgħid il-verità. Però jiena wieħed mill-inqas nies u tallimta minn coaches biex insemmihom għax mhux fair fuq mhux ngħidu jiena u coaches oħra fil-privat. Imma hemm żewġ coaches partikolari Maltin illi nu ħafna il-feedback tagħhom għandhom ħafna iktar esperjenza minni. Tagħtix każ in-nies. Għax hekk kull tajt ħas in-nies meta ġejt innaxxarton iċ-ċans fil-Premier, kieku jien tlift qabel id-dejt. Jew irżejt qabel id-dejt. Il-teni tewma għalfejn ħafna high expectations. Mhux għax għandu pagolja, mhux għandu pagolja, min nies. Għax huwa l-aqwa plejer Malti tan-nazzjonal. Fej lab, George. Le, huwa l-aqwa plejer Malti tan-nazzjonal. Mela dan ġie ġudikat wara 5 minuti. Jien ma narax hekk ta'. Wara 5 minuti ġie ġudikat. Li huwa li mhux Għax tilef penalty. Jista' jkun kwestjoni ta' overconfidence, George, imma. Le, fimni, Roberto Baggio laqgħu l-iktar plejer. Le, mhux fuq Imma ta' fil-logħba, fil-logħba. Slima. Le, ta' Jista' jkun li. Fil-logħba laqtek inti. Mhux kas overconfidence. Fil-logħba mhux ħaġa speċjali. Min Teddy Tewma? Sma' ma laqatim tajjeb Teddy Tewma ta'. Inġi inti taħseb li pereżempju. Ma minn jirab. Ma rabat irid jirab ġifieri. Jippasseġġa għassa minn taħdieħ. Għassa minn taħdieħ. Il-numru 8 tal-ħibs. Jiktar il-numru 8 tal-ħibs. Mhux kapaċi daqs Teddy Tewma. Jew Teddy Tewma laqwa plejer fil-lig Malti għalikom. Ma jidli, ma nafx. Huwa laqwa plejer. Laqwa plejer tan-nazzjonal. Tan-nazzjonal. Jiena qas idħol fiha jien. Laqwa plejer tan-nazzjonal għalija. Laqwa plejer Satarjano għalija. Imma qed issemmi żewġ plejers. Differenti. Wieħed għandu 32 sena u l-ħorija 26 sena. Għandek gullajmi. X'għamel raġa marħamru? Imma x'għamel gullajmi l-istess. Li l-president tagħhom stess tal-Ħamrun qal li s-sarru kissillu minħabba l-fustita. Kissillu dressing room. Għandek oħra. Inti. Kellna għara tiftakarx. Michael Mifsud. Meta mar belt. Tkissru kienu l-belt. Għax Michael Mifsud kellek tal-imħallas. Għax t-dejra jem tkun. ħana għedek mod differenti. Jien ħagġa ħaġa ngħid jiena kull meta inti coach, team manager. Janti differenti taħsibha. Imur jitkellem mal-klabb fuq il-pakket tiegħu u taċċettaħ. Inti sija li kuntent bih. Issa inti joħod qabbel tiegħek ma taħat ieħor. U misek inti flok toqgħod tibża u titlob dak l-ammont li xtaqt. Tlab kemm verament taħseb li ħaqek. Issa, jekk inti tlabt X u l-klabb. Nemma mhix ħażin. Aċċetta. Imma inti tajli għax il-plejers l-oħra jgħidu u ma jgħidux il-biċċa tagħhom. Imma mbagħad tittamel iżjed għax imħallas iżjed. Ħanajdlek, jiena nerġa' ngħidlek, aħna dal-plejer ġi. Wara 5 minuti iġġudikat għax tlef il-penalty. Eżatt. Jiġifieri minn season ta' 33 logħba. Wara 5 minuti n-nies tal-ewwel logħba qataw ilu dan. Satina responsata. Jien nemmen Teddy Tewma huwa l-aqwa mal-aqwa tlieta plejers nazzjonal. Dak kien jilgħab Belgium ma' standard liġi sena l-oħra. Joseph Mbong. Kien tajjeb kontra Slima. Ħafna. Kien l-aqwa plejer tal-ħibs. Iva. L-aqwa wieħed jew l-aqwa tlieta. Żomna qed nħallas. Joseph ma nasibx li kien Joseph tal-ħibs. Tal-Furjana li jew. Tal-Furjana qed ngħid. Inti tistaqsik fuq qed insaqsik. Jiena Joseph Mbong Ma nspiktax tal-Furjana kien tal-ġen. Tlieta tajbin kienu waħlin. fin-nazzjonal. Nazzjonal qed Minnhom huwa titkellem. Joseph Mbong. Ħal plejer tas-sena. Mal-ħamru kien l-aqwa plejer sa oħra hands down bil-barra. Conference League kien juri l-livell tiegħu. Kellu lobit tajbin u kellu Kien tkaċċew ukoll. Però Joseph Mbong kien ma laqwa 5. Ġol ħibsa li jien l-aħħar logħba kollha kienu tajbin ma kien ma laqwa 5. Għalfejn ma kienx laqwa wieħed reġa'. Għax il-livell tal-barranin tal-ħibs huma daqsu. U hekk għandhom jiġu l-barranin Malta. Nammetti li qed tgħid, però ejja nammettu wkoll li kull min mar il-ground jimmort biex narhom kollha, però moħħi u kont mal-mara ejja ħanaraw il-Teddy Tewma. Ejwa, kienet Kulħadd moħħu l-aspettattiva. fix-xara Teddy Tewma. Għax Hija in-nies verità. ma jekfux. Imma x'inti bħala coach qed Eżatt, titkellem. jiena min jagħmel bħala pubbliku min għas ġurnalist. jagħmel riċerka jaf li l-plejers li ġabu l-ħibs
tajbin daqsu. Mela, għandek il-Rider Matos lab serjata. Tedin ma għalax ma tim U kontra Moritz. tim ta' second division. Le, le. Tedin ma lab mat players Pero tajbin mħallas daqsu. biex jirab Imma ma' timu mħallas ta' u second division. Imbagħad le, imma li tnajdek hija jekk inti tilab ma' boxer kontra boxer. U tnej tajbin l-istess. Bledix inti għax ta' filda u l-ilda ma tafux għax qatt ma rajtu għara daħer bażgur. Hekk qed jiġri. Il-ħibs qatt ma kien jafhom minnu għal-barren tagħhom. Nisem dejjem isem. Le, mhux li sem jekk inti iġilet boxer magħruf. Sewa? Ħandum li jgħidu U ħafna jkun fuq. iġilet kontra U sanablu player, jiena kontra boxer, illi dal-boxer ma jafu ħadd, però tajjeb. Ma jfissirx daħer, illi ma jafux il-problema. Pero għara, fuq ta' ditaw ma tkellimna, fuq Slima tkellimna, fuq Hibs tkellimna, fuq Bizzabbuġa tkellimna, fuq Furjan tkellimna. Kellimna. Taf xinsejna? Mux xinsejna baqanna ħin. Mossa. Mosta laqtuni meċi, jiddefendu ma defendew Boost, tajjeb. ġi player u kif li Malta għandhom ftita erba' bħalu players. għalija. Boost, Berħu. forse ma konċi segwi sentejn ilu int, pero. Ma George Gallia jibat n-nis il-Ghana. Ija, ma U- Niġerja wieħed lab ta' mal-mod. Isma, sentejn ilu ma konċi segwi, sentejn ilu ġi player Malta, Prince Afri. Da, Prince. Li huwa jħodlok nofs George jista' jitkellem mod tekniku li nofs il-ground jieħdu taraħ kullhom kien. Reġa' ġi tilfu l-Prince liħor, tista' għallhom Prince ieħor daw. Ġifieri li kien top player Issa ukoll, kollha wasal Princess il-Real. iżobbuhom. Imma kien hemm plejer ieħor tajjeb. U ħafna. importanti nsemmi l-number 10 fakkarni x'ismu, Gonsalves. Gonsalves. Naħseb kien aħjar minn Boost, Prince. Dak beda l-karriera tiegħu Malta kwit. Ma kienx l-aqwa player. U kull sena wara sena baqa jimprova. De biex tara. Nitkellem daqsxejn mill-lat U anka l-gowler Tekniku. Gowler tal-Mustafa. mill-lat tekniku. Verità di, mela Islima identità ta' futbol tajba. Għalli l-ewwel logħba tidher illi hemm l-identità tal-futbol. U ħajżidu żgur. Fallew penalty, il-ħibs kienu mentalment b'saħħithom kif urew il-logħba sħiħa illi minn kelli sofrew penalty wara 5 minuti iktar ħadu saħħa marru lura. L-istess il-Mosta. Il-Mosta illum it-timiet resqu lejn xulxin. Għax kulħadd jgħidu dawk rebħu dak, dak rebħu dak. Illum kulħadd fil-Premier Serba kulħadd. X'der fil-Mosta. Il-Mosta ħadmu set piece tal-livell għoli, irnexxilhom wara ftit minuti u l-ħamru ninħasdu. Tmur minn fuq, the match is yours to lose. Għax l-oħrajn it-tim opponent ħajola, ħajitla highline, ħajħalli ħafna spazju wara d-difiża, u mela tħalli ħafna spazju wara d-difiża kontra attakkanti tajbin, kulħadd ħajbati. U hekk xralhom il-ħamru, dik kienet l-istorja tal-logħba tal-ħamru. Jifieri minkejja l-fatt illi kulħadd jiskanda xebħu l-Mosta rebħu b'set piece illi kieku jagħmlu it-tim nazzjonali kontra l-Brażil, kontra l-Franza, jaf jiskuljaw xorta minnu dak is-set piece, għas-set piece perikolus. Min-naħa l-oħra, il-ħamru jiġu għal l-logħba, attakkaw, Sfortuna. il-goalkeeper livell oli, kif qed tinti, mhux la World Cup, rebaħ l-Under 17 World Cup man Nigeria. U ovvjament, skuraw it-tieni goal, U għammek mental, bħal tal-ħibs. U kważi tira go. il-ħamru ma ninsewx jekk kien hawn klabb billi kellu bidu diffiċli. Tlet Kienu coaches l-ħamru. ta' Boost. Tilfux players li huma validi, kellhom 3 coaches mhux min-naħa tagħhom. Ġew misruqa minn Kienu- referi. Illi kienu Fl-Europa, Misruqa u fil-menġ. mentalment kisrek. Dik u mitkissek bitlu mentalment. 3 coaches, ma ninsewx li Amelia ġi ma' nofsilu. Eżatt. Ma tistax idher li tal-coach. Tibda tara n-nis jikkummentaw Jiġifieri kontra irridu Amelia, għandu ġi, ma iż-żmien tagħmel ukoll. sens miskin Għandu għadu jiġi. Sewa. Coaches, goalkeepers, ftit tara li Mario Muscat. Meta jkollok Anka timijiet barra. Inta t-kritika ħax kien mal-Milan jew? Min? L-Amelia. Ma mal-Milan. mela, hej, Milan. Gelli għandu mentalità ħażina. Meta jkollok timijiet L-ewwel. xulxin, min imur minn fuq għandu vantaġġ kbir. Dik hija l-verità. Diku Mosta marru minn taħt. Il-lobba George kienet ħafna simili ta' ħibs li. Għax blob bilanċjat, blob bilanċjat. Umbat il-Mosta jkollhom jattakkaw, ovvjament iċ-ċans li jinqabdu Issa tim ieħor. Di li l-ħatna ħafna. Tilef għal erba. Ħażabbar. Ngħidek għax ixtilfu għaż-żabbar. Għaż-żabbar ġabu player number 7. Ġiex penalty. Jiena nammira ħafna. Il-dawk il-coaches illi ħanajdek. L-Arġentin qed Għaw coaches illi huma Arġentin tant tal ikunu taħt pressure jew minħabba l-budget ta' tim u minħabba l-għanijiet ta' timi ta' clubs illi ma tantx jissugraw. Mela x'jiġri? Ikollhom il-budget u jġibu players minn hawnhekk. Ovvjament ikunu inflated. Għax inti biex iġġib player minn teammate għal u jieħdu team B.
Għaliex ovvjament tittieħ tal-pata. Tinsiex Ġorġ li għad-differenza ta' sena l-oħra ħaż-Żabbar sena l-oħra kien wieħed minn daw it-timijiet li Le, però dis-sena naħseb il-budget naqas li s-sena il-budget tagħhom jidher. Kien il-budget naqas dik li hija. Ħaż-Żabbar. Basta neħħew clue player ċara u tonda il-Żabbar għandha wieħed mill-inqas budgets fil-Premier għax tara dik li l-players rrid lokali. Is-sena l-oħra kienet Qed bil-kontra. titkellem sal-lum. Issa jekk ġara xi ħaġa, ġara xi ħaġa Zom. differenti. jekk Ej, għax Fuq commercial. din irid titkellem. Id-darba kien hawn Joseph Muscata. U jien staqsejtu għax hu qal li hemm tim ieħor viċin li jsir bħal Hibs. Jieħdu tim minn barra, jieħduh tim minn barra. Tlabtu isemmili għal darba darbtejtieta għalli ma nistax. Għax l-affarijiet ma jistgħux jinkixfu, nkunu diskussi, però qegħdin viċin. Però bħala ġurnalist Għamilt ir-riċerka bus. għamilt riċerka u minnaw jew minn hemm. Siftas fu pappagal kien. Malta żgħira. Kien twil, kien vera twil. Pappagal għalli mill-ġimgħa d-dieħla ħanġibu 4 barranin ta' klassi Ekku. u aħna wasalna biex nkunu tim ħanġibu 7 ġodda u ħankunu ta' tim barranin ta' klabb Għana barranin. bus. L-verità hija. U smajt Il-timeline. li jista' jkun klabb kumpanija mill-Ingilterra. Dawk affarijiet biex. Klabb Ingliż. Biex jikber il-futbol. Ġifieri ħażabbar jafu jkunu. Però ma ġifieri ħażabbar. Kont meta ħatiġri. Għal xiex? Għax inti. Għal Deċembru għal. Ma Deċembru Joseph Muscat. mhux faċli. Deċembru inti Għax beda il-team jiġu players. ikun diġà beda. Jiena rrid ngħid, jiena ħadd pjaċir li nara player bħal numru 7. Il-Ħamrun fit-tieni parti kienu rebħu l-ewwel dik ta' Ħanajdlek. Kulħadd jinsa. semna fe, Ele, ma ġi għalek. Joseph jaf jgħid mhux Kulħadd vera. kulħadd jinsa. Jiena nisma'. Biex tim jikber hemm proċess ta' snin mhux ta' ġurnata. Ġifieri kulħadd jinsija. naqra birra. Issa, jiena nammira ħażabbar bħalma kont jiena man naxxar. Kien hemm momenti illi jiena ħafna mill-aqwa players li kien ikollna kienu jitilquna bil-ħabba l-baġis li kellna naqblu. U ħażabbar dak li ġralhom u minnhom forsi neħħew huma u kellhom jieħdu riski għax riskju bi players ġodda. Meta tara dak in-numru 7 ta' ħażabbar. Kull ma dit logħba, jgħalli jsejrab ma' kulħadd fil-Premier. U nħu pjaċira li għaxin nafx jifieri meta tirriskja. Dak il-goalkeeper. Dimet li jirnexxilek il-plejer kulħadd tifaħrek. Dimet li l-plejer ma jirnexxilekx. Imma jiena biex jikber il-futbol Malti, il-Premier, ma nistgħux nibqgħu l-istess 6-7 players iduru minn tim għal-ieħor. And you overpay, and you think that if a player had X u issa ħallastu 3X, dal-player tjib 3 darbit, għax il-player l-istess wieħed għadu. Mela inti Ġraw każijiet, Mhux il-flus jilabu. Ekk inti kellu X ma' tim. U tajtu 3X. Inti ma dat li ma tixlet jarbit. Ġifieri l-unika mod li tagħmel jagħmlu sew, imma l-istress u l-pressure li għandhom il-coaches ma' timijiet li huma inklinati għall-Ewropa qed inaqsu milli jieħdu riskju. Għal xiex? Għaliex huma jekk jġibu żewġ tiplers li ma jnexxulhomx, ovvjament fl-aħħar mill-aħħar min jaqlaħħa dejjem il-coach. Mela huma jilagħbu safe u jġibu players 35 years, 34 years, 33 li kienu Malta. Però Semmi verità il-coach. Issa, Qed issemmi il-coach sekonda. Għax ma nistax ma nsemmijiex. Għax qabiż nidmuh. Xinħareġ Gilbert Aġus li weġġa waqt xi training kien bil-krozzi u saħ miksura, bil-krozzi, kien ippakjat il-naħa tal-belt passoltu. U daw u għolla l-krozzi xaxpirom bil-krozzi jek u jgħajtu Gilbert, mitu sajr jgħet kontrijom dakinar. Ma l-imħabba li jgħat għandhom għal Gilbert, tifhem, imbatħi minnom bdew jittantaw u nigżu l-Furjana, l-Birkirkara, l-Slima. Ħassabbar ma jigżu għomx, għaxem Gilbert. imma ħanajdlek ukoll. Ole. Gilbert huwa bandiera. Ikona. Ikona. Però ovvjament Jien ma nistax naraħ mux coach maħħom. it-timijiet il-kbar jgħajru l-timijiet il-kbar, mux l-iżżar. Jiena kont ma' naxxar, kemm il-darba għabna kontra tim tal-livell u jgħajjar tim tal-livell bħalu mux li naxxar, dik hija realtà. Il-gost li jieħdu ma jirbħu lilek biex ikunu iktar viċin rivali. Hija parti mis-sabaħ tal-futbol. Però Fatt il-ħibs bita rebħu l-slima. jiena lija Ġew jgħajru l-belt. ħażabbar. Jgħajru l-belt. Ħażabbar huwa tim organizzat, ħażabbar huwa tim organizzat, oġbun immens.
Però ħafna. kont naf li mhux ħajsalvaw Għandhom sal-logħba. kumitat ġdid, Għalxi ġorġ, jena rajt l-ewwel ħaf, Għax inti- il-bilanċ li kien hemm fiha L-ewwel l-logħba. 11 kienu ndaqs. Kienu laki, Zabbar. All right. 11 il-Malti ħafna minnhom żar fuq il-bankina. Mela għandek it-tim tal-belt jaqlalek żewġ barranin u jdaħħallek players huma minn huma tal-livell. U inti meta fimni, huma bdew jgħajjew. Menti jitilfu. Bdew jgħajjew u hemmhekk intilfet il-logħba opinjoni tiegħi fimt. Jifieri ħażabbar l-ewwel 11 kienu Kienu tal-livell. ta' livell oli, kellhom il-left back Arġentin ukoll tajjeb bħalma kien ir-right winger, kellhom il-plejer li ħadhom il-Furjana, Il-Mbom, Afrikan, jifieri tim ta' Zabbar. Kien huwa tim ta' livell Fontanella jibqa' skurja, jifieri għax jgħidu jekk għandu Jovančić għandek leader fuq ora bieħu. Leader, ġifieri jiena li ħażabbar jonqoshom Sabbarra ta' jżidu. 30 players ta' livell, jekk iġibu 30 players oħra ta' livell, ħażabbar jistgħu jiġidu. U xbunu wkoll ħal-Balzan. Ħal-Balzan tim organizzat kontra tim tal-Marsa Xlok, li huma tim organizzat. Marsa xlok ma bidlu l-xej kważi. Jena kienu Marsa Xlok huwa l-ixjeħ tim, huwa l-ixjeħ tim. Wara li waslu s-sena l-oħra. Difensur tajjeb Serb, ħafna ġobni mit-tim ta' Balzan. Ħalba ta' jisu ex bil-kirka. Għandhom Bil-kumitat kollu. Makula huwa plejer li taħt Ex. huwa plejer ta' Andrew Cohen Makula li meta kien Marzira u meta kien Jafu sew. he revives him, għandu fiduċi der, jkollu fiduċi Andrew fil-coach. Cohen għandu karattru ħelu U ħafna. għandu mal-players. player illi kien magħhom fil-First Division, il-captain Afrikan ukoll. Għaw sanjaw. Illi ħall player tal-logħba. Ġifieri Boost player tajjeb. mal-wings għandhom players tajbin, ġewx wingers tajbin, Makula u Azania, għandhom midfielder ukoll kien ma' Naxxar, ma ġibtu jien majtik livell għoli ukoll, Amiel, Gehi, li distruttiv immens, atletiku dik li ħajja, atletikament tajjeb U immens. meta Malta tkun atletiku. Għandhom difensur serb tajjeb immens, jiġifieri ħadmu tajjeb. Ħadmu tajjeb, goalkeeper kien ma' Ħażabbar, għax insemmejt il-goalkeeper ta' Ħażabbar, Ġallo. għandu goalkeeper Afrikan ta' Ħażabbar li jagħmel biċċa xogħol tajjeb. ħafna Maltin, Ġorġ ukoll. Naħseb Il-ġim illi ma' din ta' anka għax din ta' Kurjaw ħafna Maltin. tal-MPL, Iva, għat ninnuta, tal-MPL li jekk ikollok liktar li kollok players Malti li tużom itik hemm xi 250,000. John ħanajdek, jiena hawnhekk il-qatli punt illi huwa qalbi ħafna. Players Maltin? Mhux players Maltin biss, il-futbol Malti, għax inti għandek il-Malta Premier League u l-futbol Malti. Ġifir MPL għamlu pastajjeb għalli. Il-Malta Premier League jgħataw, u l-futbol Malti jgħat daqxej l-ura, għalxiex inti xintara kemm jtirabu players Maltin u barranin, hemm diskrepanza. Mela jfisser illi m'għandix naħbu illi il-talent lokali huwa daqsxejn inqas mill-talent barrani. U dejjem kien ma fiex taħbi, però nemmen illi meta nsemmu kemm qed jilagħbu players fil-Premier, qed naraw jisu għandek cake u qed naraw is-saf ta' fuq biss. Ftit żgħira player żgħira għalxiex. Inti l-player biex jifforma ruħu, rrit jitwielet nemmen. Sewwa, rrit jitwielet. Mhux ħajt lilek għax kull podcast li tagħmel isemmulek il-hook. Huwa vera. Wieħed mill-aħjar eżempji sa semmi. Rrit jitwielet, però mbagħad trid tibbraxxjah. U trid tibbraxxjah mhux meta jkollu 19 sena, 17 sena minn żgħir. Mela, Naqbel mija kien. ġara, l-ewwel ħaġa li ġara xina huwa suġġett tal-qalbi dan ħafna. Għax dan jekk tistudja fuq kollox issib soluzzjoni. Mela għandek il-kwantità ta' tfal li jitwildu naqset. Qabel fi żmienek kienu 6 tfal, u mbagħad ta' warajkom għamlu 4, u da issa wieħed l-iktar tnej jew xejn. Għamilt wieħed, u Eżatt. deġet danu daqsek. Qabel Jiġifieri, ġiet, kwantità naqset. Mhux vera, memmi. Il-pajjiż ġewwa sajr il-popolazzjoni tiegħu. Il-memme xejn Mela allura U hekk nibqa'. għandek il-pajjiż naqas. Għandek ċans, ha? Il-naqsu n-nies. Kemm hawn tfal? Mela llum il-mara u r-raġel jaħdmu tnej. Kemm hawn tfal tarhom jilagħbu fuq it-suntier? Ħadd. Kemm hawn tfal li tarhom jilagħbu ġo pitches miftuħin, ġo l-qalba tar-raħal ta' mhux qed insemmilek pitch ikun il-bot mill-irħula. Jena naqbel eżatt. Mela Dik inti tweġġani. x'qed jiġri issa? Għaxin niftakar Mela, nilaf fit-triq. fej qed Għatma kon jitgħallem plejer, fej qed nilaf jitgħallem fit-triq. il-plejer. Il-fitri il-plejer ikun bla pressure. Jekk Ramossa ta' Messi fit-suntier fil-ground miftuħ tar-raħal, fil-qalba tar-raħal, ħajipprova għax ħadd mu ħajtħaq bih. Fin-nursery hemm il-coach. Fin-nursery under 5, 7, 9 jitrenjaw lek dartej fil-ġimgħa. Mela għandek sija u nofs times 2 3 sigħat. 3 sigħat training taħseb li plejer jista' jsir xi darba plejer bi 3 sigħat training taf
Issa, u min ikun ta' livell forsi jkun avvanċ. Però xorta meta ċertiħu l-aqwa tiegħu bi tliet sigħat training player tajjeb, ħaġa oħra. Il-coaches li qed jikkoachjaw. Aħna nafu kemm qed jitħallsu il-coaches li qed jikkoachjaw l-under 5, l-under 6, l-under 7, l-under 8 meta inti l-first touch punt kritiku fil-futbol titgħallima hemm. Kemm qed jitħallsu? Ftit, għal xiex. Għax mit-challenge li l-isfel, ħafna clubs, in-nursery hija l-sponsor tat-tim tal-kbar. Tal-pagi, mill-miżati, iħallsu l-pagi ħafna minnhom, mela x'jagħmlu? Jofqu ftit kemm jistgħu biex forsi jsostnu t-tim tal-kbar. U l-coaches li fejn l-iktar kruċjali. Il-coaches huma mhux għax tfal, jekk ikun tifel li kapaċi jgħallem, mhix problema, dar jekk hemm xi ħadd illi jara l-iżbalji jew inkella huwa hobby. Il-coach ma jistax ikollu il-coaching tiegħu fl-under 5, under 6, under 7 huwa hobby. Ma jistax ikun hobby, irid ikun xogħlu fisser mhux xogħlu full time, però bil-passjoni u li naqsed. Però ħanajdi. Jien meta inkwieta, klabb bil-lum qalu li bi klabb għax jankellem anke head coaches, qed ninkwieta. Clubs illi kienu clubs sarħu lażar. Illi kienu qabdu jagħmlu biċċa xogħol tajba. Fejn rakkomandajt sa 3 snin li jiċemplu lek Coach George. Fejn jieħdu t-tifel? Jien dejjem ngħidu t-tifel toħduħx il-bot. Ħalli t-tifel qatt ma taraw żejjer it-triq għas-session, qatt ma tmorrux session għax it-tifel kellu jmur, pereżempju, visant it-tabib, għax jekk il-bot, inti wara t-tabib tieħdu titliflu nofsija u tieħdu xorta. Apparti li żvok tiegħu psikoloġikament, eċċetera, ma jitgħallem. Clubs illi kienu qabdu tajb tarħula, l-importanti it-tfal ma tistax fejn jitwildu, it-tfal ikollok plejer ħalsafi tajjeb, importanti li jkollu nursery tajba fil-biċi. Issa, kif jista' jkun l-aħħar punt illi inti il-coaches huma li huma għax il-pagi li jħallsu huma li huma u jkollna mbagħad il-kejk sabiħ minn fuq. Ma jistax ikun. Ħanejdek din. Clubs ma jdallux it-timid fil-15s u 17s. Taħbux issa narawha. Regress mhux hekk. Ħanejdlek għax xi ħaġa interessanti u tbellaħti, ma stennejtix. Jien nagħmel programm il-Sport Għawdex fuq il-PBS. Tajjeb? U mort intervista il-ġimgħa l-oħra il-nesri ta' Sannat. U kif mort insib il-ground ippakjat. Mort kellimt il-President li huwa s-sindku ta' Sannat inserta fil-Vella. Għadbu kemm għandkom hawn tfal. Għalli il-fuq minn 100. Sannat. Għetlu kulħadd jgħid il-futbol hawn jispiċċa. Kulħadd sejjer Malta jridu jmorru Malta. Għalli ħana jgħatlek il-coaches. Hemm coach wieħed miċ-champions tal-ġiri Matthew Xwiereb, wieħed minnhom. Kien hemm żewġ coaches oħra għandhom it-tfal żgħar ta' 5 years, minn 5 years għandhom. Missirijiet imma jarmu ta' coaching ukoll. Imma, imbagħad kellimt il-coach tal-under 16. Tafu li ta' Sannat ħajtek għandhom 36 player under 16 kollan daqs. Ħanajlek bus. 36. Meta kellim tlieta minnhom intervistajthom, ħadd idher ġimgħa oħra fuq it-television bi tisimgħuha. U għef minnhom għetlu smetlu l-futbol hawn xi mhux jisu se jispiċċa kulħadd trid imur Malta. Għalli jiena l-ħolma tiegħi nilgħab barra. Għalli mat-tieni ħolma x'diffiċli għal barra li nilgħab Malta. Hekk għalli. Għalli allura rrid nitrenja ħankun plejer tajjeb. Ħalli għażluni l-Maltin u f'Malta nitgħallem nilgħab iktar u nilgħab ma' teams iktar. Għadhom jalogħu bħala stepping stone. Iva. Pero ħanajlek. Allura n-nies ma niskantax li Sannat għandhom fuq dak li jekk. ma niskantax. In-nies isu waqfu għom. qed jinkwita x'qed jinkwita x'qed jiefu. Qed jiefu. Qed jiefu. U t-tifel importanti jkollhom in-nursery fil-viċi u mhux in-nursery biss spazju miftuħ fiċ-ċentru tar-raħal. Ħalli jmur jispiċċaw. It-tfal fejn sa jmorru. Issa, jima Sannat per eżempju jien kont li mqabba ma ninsewx. Għaw da xem iktar komunità, dejjem ngħid aktar minn Malta. Kont klab jiena kont li mqabba. Jiena kont Pieta, Ħibs, Zebbuġ, imqabba, Dort, l-spektru kollu. Bdejt bir Zebbuġa u rajt ċembir fis-sens. Nursery se titkellem ovvjament. Sewa, jiġifieri inti meta l-imqabba
7-a-side il-pitch tagħhom naqblux. Għandhom plejer li kien magħhom sa 14 sena. Naqas għandhom Kurt pitch, Bondin. Li laf fil-Premier, mhux l-ewwel season tiegħu fil-Premier, għaxiex għax kellhom nursery organizzata. U għal Kurt Bondin qed insemmi għax nsellimlu minn hawn il-plejer li nammira. Sewa. Għal Kurt Bondin, forsi li kienet stepping stone, forsi jkollu l-parents tiegħu da ma nafx, mhux b'direttant tal-futbol, jew forsi jgħidu l-skola l-ewwel u jagħmlu tajjeb. U naf li tajjeb fl-iskola wkoll. Kienu joħduh għax viċin. Għalfejn inti għandek tieħdu bil-fors nursery tajba f'dat il-bot. Din qabel mija. Tgħid li Malta mhux il-bot. Malta wara x-xogħlijiet. Il-bot bit-traffic. Isma' jew għed mill-ikbar ħbib tiegħi Għalhekk importanti n-nurseries ikunu tajbin, imma diffiċli għax m'hawnx kwantità ta' coaches. M'hawnx coaches imħallsin biżejjed. Mela l-coaches qed jonqsu. Ma kif attent m'hawnx spazju. Jew kellha jmorru spazju fejn jilagħbu. L-MFA ta' 13 sena għandhom l-inħobb il-futbol li għandhom darbtej fil-ġimgħa imorru jiġbru l-aqwa tan-Nord u tas-South u jitrenjawhom coaches tal-MFA. Inizjattiva tajba. Ħafna. Però ta' 12 sena t-tifel ikun ġa tard, ta' 13 sena flok tajjeb 10, ħabba l-inefficienza li għaw forsi jkun tajjeb 6 u kapaċi jkun tajjeb 10. Player li forsi waqaf, qabli kien jibqa' dej li kieku kellu setup tajjeb. Daw jitilfu tfal. Murara kemm qed jirbħu lob, għax qabel kon jgħidu iż-żar Malta jirbħu lob. Mbagħad xi nikbru bqgħu jirbħu. Murara ġabu riżultati l-under 15. Mhux tort tal-coaches, tort illi inti meta kieku jien coach man-nazzjonal tal-under 17. I am late to do something, sa. Dasu. I am late. Jekk inti l-fersa xtijak m'intix tajba ta' 16 sena, ma nafx kemm nista' nagħmilek affarijiet. Ħanajdek din. Jien niftakar li plejer tas-sena darba minnhom u reba' il-lig kellu 16 sena Mario Muscat, goalkeeper ma' Hibs. Hija ta' 17 ħar Footballer of the Year ta' Malta. Mhux ta' tfata ta' Malta. Joe Brinkat ta' 16-17 ħar Footballer of the Year. Għalxi xat m'għandniex iktar minnhom da. Daw, 16-year-old. Jien ta' 17-18. Kubar sira baħal World Cup da. Tgħidlix ta' 26 sena. Imma ġejda, tax ġej, dak suppost piċċa. Malta player ta' 22 għadna ngħidulu żgħir. Is-soħra, skola sport. Father Herin said limlu. U ta' We need to go back to basics ta' dikija. Is-sif fil-ħodu. Sarbina. Ħansebilek ħaġa Stirel. perfettament. Mela, għal dawk li ma kienux jaffordjaw. Meta Stefan Gilio mar ġol Bulgarija. Mort hemmhekk intervistajt u nifilmjah. Sofja. L-aġenti li ġew, l-scouts li ġew, ma ġewx ħabba fih. Ġew ħabba plejer barrani. Jidir li kien Rufinoba. Jew Nwoko. Xi ħadd minnhom. Għax Nwoko marmijaw. Nwoko marmijaw. Imma Baki minn Kamerun. Stefan Gilio kellu 18-19 sena. 17 kellu. Ġibedilhom l-attenzjoni tagħhom. Għalt ngħidek għax ikun żgħir. Kontem. Ma li saru jafu kemm għandu żmien, iktar tħajru. Għax idher dan jekk jagħmel sentejjem, Bat ħadu l-Nwoko. U hemmhekk kellu. U kien mar Bogdanovic. Ma ninsewx li hemmhekk kien anke kien taħdiet li il-Milan kienu għamlu żmien li jixtru players li għandhom fiduċja fihom u jitfhom Serje C u jekk jikbru l-qoddim. Sewa ma ninsewx daw eżempju dan. Qed ngħid għax talent jekk toħsibu jkun hawn. Ta' Stefan Gilio pereżempju ma Shakhtar Donetsk la flaqwa ta' Imma daw kif tajtu daw labu ta' 16 kontra l-Benfica. Iviri daw, ħadd ma kienis, imma bekk irridu jibżgħu għat-talent. Tara hemmhekk. Kemm qed naraw Ma ġiex lu daw hemm. Tfajliet ġuventuri morru jkellmuh jieħdu ritratti miegħu. Ma baqa' hemm, kien żgħir. X'għal bajem? Mhux bħalissa kull Mbagħad ġi lura jagħmel 9 tal-Belġium. Xorta ma tantx dam, Ġilio, kemm dam. Però la kellu injury. kellu cruciate. Ej, għandek huwa ġenera btej wala xi. Ġifieri qed insemmi għax talenti jkun hawn. Murara ċertu players tal-Kurasaw. Semmejna ħafna. Kont ħansemmik fuq player li ritorna Malta, kien kruċjali ma' Birkirkara u ħajkun għalija top. U għalzek Muscat. Eżatt, ma semmieħ. Le, għax Birkirkara kien jonqosom leader. Birkirkara ma semmejni. Iva, le, Birkirkara jiena
L-ewwel nett. Ħajsemmi l-plejer. Ma jinsemmejt il-Zek għax Zek huwa leader. Għandhom u Bil-Kirkara Zek kienu Smart team intervista leader, eh. ta' Paul Zammit. Coach li nammira. U Sandro Stefan miegħu. Eżatt, mimli esperjenza. Coach Paul Zammit għal ħaġa tajba, ma jistax ikun għax jiena għaddejt minna, meta titrasforma t-tim, ma jistax ikun taħsibx li meta nbida president Paul Zammit beda jaħdem fuq it-tim, kien ikun tard kieku. Paul Zammit, meta kien hemm il-bidla fil-president u laqas kien ikun jaf ħajkun il-president, mhux konfermat il-president, mhux konfermat il-kumitat, u billi kellu soħra kuntratt, baqa' jaħdem minkejja dik Mhuwiex faċli, George, baqa' nimmaġina. jaħdem u jara l-plejers. U nafx qed ngħidlek għax il-team manager li hemm ma' Birkirkara kien it-team manager tiegħi ma' Naxxar. Sewwa? Baqgħu jaħdmu daw fis-silenzju biex malli jgħidhom jiena l-President, jiena s-Segretarju. Daw imorru b'lista kompleta lesta tal-opzjonijiet, mhux jibdew jaħdmu malli ġew konfermat il-President. Allora daw min Huma affarijiet li ma jissemmewx daw daw. baqgħu jaħdmu fis-silenzju mhux faċli li tkun motiva f'dak il-ħin, għax forsi inti tkun qed tara plejers jiswew tant jiġi l-President jiġi Pawlu Silenzju sun serta assistenti u U Silenzju għandu oħra. siktar minnu. Meta Stefan. Birkirkara ħadu Maltin investew f'Maltin tal livell. Sewa Garzija li Jake Vassallo. Jake Vassallo, l-goalkeeper Rashid, u għandhom l-aqwa sissa li qed nara jien attakkanti ġol Premier League. Għandhom Luis Paha, Mark Naxxar, kulħadd jaf li l-livell tiegħu tajjeb. Għandhom Amarildo player tal-livell Kien mill-ewwel tajjeb ħafna f'nar wkoll tajjeb, dak, jalla ħax il-player tal-logħba għandi dubju. Le, Sasere. Sasere, kulħadd jaf player, u Ħanejdek Sasere jekk ma għandhom kemm Arrid li għal option. li hu option tajba ħafna u issa ħadu wkoll il-Fernandinho. Jiviri daw, ma ġewx ma jiskurjawx dak it-tim, tgħidli kull logħba jiskurjaw ngħidlek iva, ma l-livelli qed hemm. Però ħaġa, naqbes ħaġa oħra li rrid ngħidha wkoll għax importanti. Id-diskrepanza bejn Malta Premier League u Challenge League. Kampjonat 12 tim, kampjonat 16 tim. Kampjonat bit minn barranin plus 3 jekk trid starting line-up, plus 3 fuq is-substitute bench, plus 3 fil-VIP, ba' kampjonat fil-Challenge League 3 barranin fl-11 u barranin wieħed fuq il-bank. Tajni xi trid, limit tajba, iżid fil-Challenge League naqqas imma m'hemmx koeżjoni. Titla' mit-Challenge League għal Premier League u jisek mort f'oċean. Jisek kont għandek inti vaska d-dar, ton fija, u f'daqqa waħda fil-li għandek 4 barranin, fil-li tġib 13-12. U bil-forsi tġibhom. Neħħi l-Ingilterra, għax l-Ingilterra. Irridu nagħmlu kampjonat Serje B Le, serje A. ma- Jien rajt serje B ħanajlek, da Luis. tal-Mickey Mouse. Ħanajli, il-futbol ta' Serie B. imma zo, mux il-serje be Mickey Mouse. Imma il-problema Mhux l-Italja. Jien rajtom. Il-Championship u l-Premier League. Inti għandek raġuna, Mhux xil is-serje- għallabtu serje B, ma Ħanajli, għawek għaw problem oħra, għawek għaw problem oħra, għawek għaw problem oħra. Aħna Taqad miegħek bil-Italjani huma l-Italja l-iktar pajjiż viċin tagħna, nikkupjaw l-iktar tim li għamel regress fl-aħħar 20 sena. Ninsew nqablu Ramad. Ara l-Lincoln Redims. Jirbħu ma' tim ta' Northern Ireland, l-Lincoln Redims ma' ġibilta. Ta' Ġibilta. Ġibilta 50 dar biżar minn Malta. Żgħira Malta, 50 dar biżar minn Malta. Jekk jirbħu kontra tim ta' Northern Ireland fil-Conference League, il-logħba li ġejja li daw il-logħba l-għaddi ġew 1-1 kontra Omonia Nikosija, tim ta' livell kbir, skurjawhom l-Omonia Nikosija id-draw fl-aħħar minuta u tilfu Matewej. Jekk il-pulloba li fl-Europa League, għallur saġew Conference League, jekk il-pulloba li ġew kontra t-tim minn Northern Ireland, daw jerġgħu jitlu fil-gruppi tal-Conference League. Jiġifieri il-fit li għamlu s-soħra kontra l-Ħamrun, jerġgħu jitlu għadaw. Xirrit ngħid illi daw għal xiex imma waslu sem. Għax għandhom ħafna players Spanjoli. Għandna dawk irridu nikkupjaw. Mhux is-serje B tal-Italja. Naħseb l-MFA ikkupjat lill-Italja ta' Ma żomm, ħanajdlek, għax Mhux tajdi ġabu l-coaches. Le, mhux Għax- għedek l-MPL. Għas-sistema. Qed ngħidlek kif jaħdmu t-timijiet. Aħna, il-Challenge League, irid jolla l-livell. Billi jonqsu t-timijiet, ħalli inti kull logħba. Jiena nemmen- dik l-MFA di Le, mhux għamlu, qed insemmi, imma jgħidek, MFA, Inti MPL. distingwi l-MPL, għax forsi inti ma l-MPL. Jiena il-futbol Malti nara. Għax għamel differenza l-MPL. Iva, però jgħat titkellem. Anzi, F'dal l-MPL podcast qed jgħat jagħti diskuti. 4 soldi. Il-futbol Malti. L-għatma tagħhom il-challenge. Ma il-Challenge League, jiena jagħmlu il-Challenge League. Mill-Challenge League għal Premier League hemm diskrepanza esaġerata. Tgħid is-Serje B għas-Serje ngħid ukoll. Ħażin tikkopja s-Serje B u Ma kemm s-Serje kien hemm differenza bej Biżabuġa St. Peter A. u l-Furjana.
Imma bil-tim differenti. Mux mill-challenge Bidlu l-kulħadd. Ħanajdek oħra. Iva, Inti. Mela jien Qabel miegħek. nemmen fil-kontinuità. Mela inti tim fil-Premier tan-nofs klassifika l-isfel. Kif inti għandek 14 barrani, tgħid ħanaqbad 6 minnhom daw, 7 minnhom. Untihom sentej kuntratt biex ikolli kontinua. U jekk tiġi relegat x'tagħmel? Erba' Inna ġrat il-naxxar. Erba' tilsom. X'ħat tagħmel? M'hemmx koeżjoni bejn. Jiena nemmen. X'nagħmel? Nemmen li l-MFA Irridu joqsu tittaħdem. timijiet. Jekk għandek 12, iktar minn joqsu timiet iktar aħjar. Issa, ma sax inti għaw minn jgħidlek. Tmien timiet fażulla. Tmien timiet fażulla għaw minn jgħidlek il-prem 8 timiet, ma sax tagħmel. Għati murna għadjem istess lopjen. 12 tajjeb. 12 fil-Challenge League. Issa tittażel. Ma dik lemmen Jew fejn ħażin. tagħmel, Ija, Bosi ma tħolx fija min jgħal-futbol. Ma Ejtirek. Imma, issa, qed ngħiduha biex ħanajdek, ma jistax ikollok inti kampjonat li huwa ġast taħtek. U inti tajt dak mhux tiegħu li ħor tiegħi. Jekk inti huma ġast jekk inti qed taħbad miegħu ħin kollu għax inti jiġu relegati ħajġu hemm u tibitru promossi ħajġu għandek, inti ma tistax inti tajt dak tal-ġar. Issa kemm l-MF u kemm l-MPL qed nitkellem jiena, inti da għandek x'taqsam miegħu dak il-lig għax it-timiet ħajġu promossi minn hemm u relegati minn hemm. Tittu ħsibu. Issa, mela. Biex nemmen għamlu li qed int. U l-MFA Mhux l-MFA, il-clubs. Nimbat ngħidlek jien, għax il-clubs jivvotaw kemm jkollhom timijiet, il-clubs jivvotaw il-barranin. Kont fil-kunsill. Il-clubs istess erba' min nies mhux qed ngħid tal-MPL issa taf l-antik. Issa naraw U dejjem li jgħid il-President, yes. Ma dik hija l-problema. ħanajdek, ma qbilx, ħanajdek. Il-clubs hawn min jaħseb għax ma naqbilx ma ċertu ħsibijiet ta' kif jaħsbuha. Jgħidlek għax il-Malti irħas mill-barrani pereżempju. It's a question of supply and demand. Qed jiġbru għala Joseph Muscat. Of supply. Illum il-Malti qed jitlob iżjed mill-barrani. Imma mhux qed nidħol fiha dik, però jiena qed ngħidlek. Għala. Il-timiet ta' Challenge League, pereżempju, li qed jien b'rispett kollu biex nġib barra nħalli reserv. Bil-fors, ma naqbilx. Biex nġibba, jiena jew ħallit tisma' tilab 6, jew b'5, jew b'4, jew b'2. Però biex tħalli inti għandek barrani flett karozza u tħallih riserv bil-fors, ma tagħmel sens. Mela jekk għandek erba', l-erba' tħallihom jistgħu jilagħbu, jekk il-Malti aħjar mill-barrani jilagħbu. Issa. Bil-aħjar jilagħab. Mela l-inqas, ma jistax ikollok fil-oħra. Jgħidok għax il-barrani, jola, jekk inti a question of supply and demand, inti jekk m'hemmx ħafna Maltin fiċ-Challenge League, il-Malti ħajola xorta. Jekk m'hemmx ħafna players sa' livell oli fil-Challenge League. U jien naf li player ta' livell, jien xorta ħajtlob oli. U jgħid ngħidlek li laqgħu players ta' Challenge League Maltin, jien x'nemmen qed ngħidlek li huma mħallsin aktar minn barranin ta' ċertu tim f'Challenge Mela League. allura kif qed tgħid int għandek raġun. Supply and demand. No. Għandek raġun li qed tgħid int. Imma dan ifisser li wasal iż-żmien li l-futbol Malti mill-Premier sa isfel taqa' taħt l-istess kappa. Dik ma tħolx fiha jien. Inti Opinjoni. ħdejja daqsxejn għandek l-esperjenza, ma jgħidlek xieħ. Però xorta jiena billi mhix gbaqsek fim ta' xi ġej, jiena qas idħol fiha, jiena isma' jien ġejta u l-futbol. Hekk għandu jkun. Jiena nemmen. Illi meta inti għandek lik, illi taħbat miegħu. Ma tammetti il-Premier illu. Għal second tier, ma jistax tgħid jiena m'għandix taqsam ma' dak dik hija li jola l-livell iżejjed. Rridu nagħmlu exercise Jiena fil-Challenge League biex nollu livell, anzi, li naqsu t-tibijiet. qed jagħti parir l-MFA ta' li jiena nifhmek, issa ħanejt l-opinjoni tiegħi fuq. Klabs, li jżidu ftit barrani, għax issa klabs qed jindunaw. Illi mhux ibilli għax mhux barra, il-Malti jekk hu tal-livell xorta ħajtlolbok paga tajba fiċ-Challenge League u jagħmel sew. Għax jekk itwielu sew jagħmel u llum qed ninsew oħra. Int ma jistax ikollok plejer tal-futbol. Jiġilek hemm dak il-commitment, jekk tilab il-ħadd bit-tnejn sas-sib training, is-sib ma joħroġ ħabballu jekk kun tal-affarijiet jew ħabballu ma tal-ħadd. Kulħadd bil-loan ikollok xi loan ta' post. U jiġi biċ-ċuċata, illum sliper tal-futbol 100 euro ta' kulħadd jinsa. Illum kulħadd jgħid, illum in 2026, illum kulħadd jgħid għax il-prezzijiet olew, mhux il-prezzijiet, il-ħajja joliet, u ovvjament sussegwentament il-pagi jolew. U hekk jiġri. It's a question of supply and demand. Ma sax ix-sliper 100 euro. U iva, u għalfejn inti plejer jekk iridu nollu l-livell
Hekk hemm slipper ta' 100 euro m'għandux ikollu biex jixtrih. Għalfejn għandu jixtri bil-fors slipper ta' 80 euro, 100 euro. Jekk ħalollu l-livell, irridu għallu f'kollox. Ma jistax jixxieq għametejni, ħanerek għalix. Għax inti, issa l-lum tibda tifhem iżjed għax il-lum missier. Mit inti tkun missier, u forse ma naffordjas slipper ta' 200 euro, tajjeb, it-tifel tiegħi xin imur n-nursery sa jħoss li hu m'għandu slipper sabiħ, tajjeb, jiswa flus daqs saħdeħ. U ħajtkisser, jitkisser. Jiena mhux fuq dak le, mhux fuq dak l-aspett. Jiena nimxi, Manka dak però l-aspett. jien nimxi bil-waist Jiswa bil-waist fuq it-tfal, tiegħi. Jien jekk wait and affordja ħajkolli, ma għax qed inixxa, imma jiena. It-tfal ma jifmuwiex. Imma dik imma mbagħad It-tfal, rajtu da di, dak dak għalek jirab tajjeb, tax għandu dak il-slipper. ta' Challenge League. Għalfejn l-lum player ta' Challenge League m'għandux jixtri dak il-slipper. Għalfejn inti Għandu. Ma xkollu pagat l-istra jaffordja. Imma għalfej għanna nibqaw dik il-premessa u 100 euro mux bisit. Għalxi, ekka ridu nikbru. Għalfej mħiċu konna l-pitch jisiva flaqwa. Flaqwa. Għalfej il-blalen ta' training maġi kollok 20 ballun jek titkun tal-affarijiet tiegħek kif għandhom ħafna temijiet. U imma il-ballun li tilab bih. Mux nilab bil-ballun ta' training mod u tal-labu mod ieħor. Qabel kien jiderda bħala fanfarunati ta' ma nistax nibqgħu sejrinek. Jekk inti il-faxxa tiegħek hija tikber kollox. tinżel. Jekk il-faxxa tiegħek hija għolja, tittola. Inkella mhux tistax inti ħabbat xi ħadd li tiżomni lura jien ma navvanzax. U hekk ġara fl-MPL. Fl-MPL dek kiber. Diskussjoni ma L-MPL, le, jena sinċerament, jena ħanejt ħaġa fuq George din ħadd ma ħarġa. Jena sinċerament nemmen u jena naqbel ma' George li l-qasma l-kbira fil-futbol Malti tkun bejn Premier, jena li Premier u Challenge iridu jkunu ta' livell L-analista. Umbat l-oħrajn bejnietom jilabu. Il-physical trainer. Oħrajn jiġu il-mafa. L-analista ma tistax tiddejqux għax hawn min jgħid il-futbol Malti m'għamilx progress. Mhux m'għamilx progress. L-analista jidher fanfarunata għax ċertu timijiet. Il-physical trainer jidher fanfarunata timijiet. Il-goalkeepers coach jekk ma jiġix tlimqar tliet darbit erba' f'ġimgħa fanfarunata. Allura kif fl-istess nies min jaħsebek fl-istess nifsi pretendi li jmur is-sibt u jirbaħ. Kif daw in-nies illi jirraġunaw b'dal mod jippretendi jagħmel progress fuq il-staġun preċedenti. Ma tistax. Hija mentalità. Kwestjoni ta' mentalità. Interessanti ħafna. Ġimgħa d-dieħla ħajkonna persuna u nistgħu niddiskutu, nkomplu niddiskutu ħafna dwarha. Però semmejnihom kollha barra tim wieħed. Jien ma laqatniex imma l-ewwel logħba, Gżira. Ejja, Gżira. Ejja, ma kienux. Tarmi kollox sewa ġurnata. Eżatt. Darba. Però Gżira għandhom familja. U Gżira dik il-familja għaddiet, familja nitkellem bħala coaches u għaddiet. Ġifri I'm sure li ħanaraw l-aħjar mill-Premier jiena pronostiku qed ngħid falmet titfa' id-ditossi. Jien nemmen li l-Premier hemm 7 timijiet li fdaw is-seba ta' fuq hemm id-differenza bejniethom in the long term u għandek 5. Dak id-differenza il-Premier dik qiegħed. Fl-ewwel ġurnata qed nitkellem u ħajkun hawn is-sorpriżi għax daw is-7 timijiet kollha qed jaħsbu li ħejġu fl-Ewropa, mhux li ħajħu 6. U dak li għandek fl-Ewropa. U nalla jkun hekk għax bekk jikber il-lig bekk jikber. Dak huwa sabiħ tal-lig. Għax inti għandek 7 timijiet kollha jemnu fit-tim tagħhom. Qabel meta kienu bit-tmien Maltin. Min kien jirbaħ, min kellu ċans għallik bit-tmien Maltin. Dawk biss li kellhom l-aqwa Maltin tan-nazzjonal. L-oħrajn ma kellhom qatt-ċans għallik. Issa inti tista' ġġib minn fejn trid imma għaw oħra qed nofqu ħafna flus fil-flejers Maltin għax l-MPL u l-UEFA għax tinsew ukoll qed jagħtu ħafna flus. Qed jagħtu l-flus il-UEFA lil-clubs. Però rridu nagħmlu lip ukoll fil-clubs. Inkluż it-technical staff l-ewwel wieħed jiena. Għal xiex, imma sax tonfoq dawk l-eluf, mijiet eluf fuq plejer. U inti imbagħad biex tiskawtja plejer, inkluż sa żew staġuni li konna nagħmilha jiena di. Jiġi Mejju, tieħu ġimgħa break għax għajjejt, u jibda l-aġenti jibatulek fuq il-WhatsApp. Għalhekk l-scouting sistema arkajka sa daw il-flus li qed L-scouting ikollok it-tools biex jkollok scouts madwar id-dinja li inti jekk għandek dal-100,000 ta' budget
taqbad ittihom daw l-scouts ċħaġa żgħira minn dal-budget. Kollu Tajdlu l-AI bat li players ta' dik l-AI il-range. kollha messaġġ U jibgħu. jibda jibatomlok imma dal. Li matul is-season jibda Għandek jibatomlok. prodott li tbieħ. Jibda jibatomlok matul is-season. Mela bdejna ta' season minn Novembru biex nsemmi xahar, jibda jibatlek players tal-scouts li qed tħallas madwar id-dinja. U bit-tools mbagħad inti biex inti Ma tikross-checkja bit-tools li hawn teknoloġiċi li hawn. Tikross-checkjhom, all right, tikross-checkjhom, u mbagħad tkun tista' ġib il-plett jibda jiffidjak Novembru, Diċembru, Jannar. U mhux vera f'Jannar ma ġġiex players sajbin, f'Jannar tista' ġġib players sajbin għax għandek leagues illi jispiċċaw u inta dekk ħatibda. Ma ġġiex players sajbin għax m'għandniex the right tools. Il-ħin għaddinna, pero nistaqsik mistoqsija waħda tal-aħħar, jekk taqbilx miegħu. Għax jiena ħawwadni. Rajtu l-bieraħ fuq il-online, Johan Sajt għajt intervistawh, għal finanzjarament gbilna grazzi għall-MPL. Għal però jien ma naqbilx. Il-futbol m'għandux ikun finanzi u flus. Taqbel ma' ħażin? Għax jinker fiex nara. Statement Ħanajdek. kontrastanti jisu. Il-futbol is-sabiħ huwa l-futbol tal-ħbieb huwa l-futbol Mallum id-dinja kollha flus. fejn ikollok inti Aħna Aħna iktar minni, ir-rabat, meta l-baħtu l-lik, dak kif futbol sabiħ. Għax minn żgħar kienu ħbib. Ħafna rabtin, naħseb bus. Kienu ħbib minn Barra żgħar. Mark Miller. Pero U l-gowla Filipov. issa jew ħadibqgħu. Nej. Meta rebħu l-lik fakka 87? 87. 87. Jew ħadibqgħu 87. Jew ħammorru 2027. Akku. Issa, 2027, il-futbol mar. Saudi Arabia, għadkun tuħolmuha? L-Amerika. Il-futbol U mar. sejjer? Le, il-futbol mar. Shakes. Laqwa timit ta' dinja sitta. L-Arab ħadu. Issa. Dak huwa l-futbol. Issa jew ħatmu tibqa' romantiku u taħseb f'dak il-futbol. Jien naqbel miegħek li l-futbol sabiħ għax apparti fil-pitch bib. Daw llum il-baranin. Min joqgħodlaw, min joqgħodlem, ma kienux jafu xulxin qabel ġewgħu, però l-futbol tad-dinja hemm sejjer. Jiġifieri jew ħad imxi Taċċetta r-realtà. ma' realtà, jew ħad taħseb fil-romantiċiżmu toqgħod nostalġiku. Nirringrazzjak ħafna George. Għabbat ħafna dak interessanti, intu kol. Jena għat nisma ħad għastellum kont kwiet nisma jien. Kont preparat ħafna. Ġifiri, prosit nittaqaw il-ġimgħa d-dieħla. Ma nafx. Għanna naqra top matches bus għas diskutajni jom istjel ġemma d-dieħla. Ma dak is-sajt. U issa tumma ġombat Jew jagħmel Għandek il-ġimgħa s-sibtu l-ħadd. jagħmel naqra graphic assignment Il-ġimgħa d-dieħla hija interessanti għal ħaġa. Għax minn tilef irid juri li huwa aħjar milli kien fl-ewwel ġurnata u minn rebaħ irid jikkonferma ruħu. Taf minn huma il-ġimgħa s-sibtu l-ħadd inti x'imma fondament. Le, għandek il-gol għandek Ħamrun bil-Kirkara li għalija top match ta' Dik is-sibt. is-sibt. Slima Floriana. Misni nistħi għandil ħanamela U jena. mustaqsmu fuq il-television li. Le, dik ma nistax nifhem. Dik hija xi ħaġa li titrenġa, sorry Għax. qed kritika. Nej, jistgħu jagħtu jumejn. Jumejn. Kien hawn wieħed miskin xieħ ta' sniema bdejt nipprova ngħinu jfittxa fuq l-internet jien. Ma stax żid. Dan istess taqwad Slima Floriana, Il-big match, Slima Floriana. Slima Dik Floriana u il-ġimgħa. Ħamrun. Le, ma mhux meta jitlab, ma tfux dak id-detta. Il-ġimgħa minn għalija Nista' Slima ngħidlek, Floriana. ta' ġifieri, ta'. Kun ġalesta. Ġimgħa. Kunu ġalesta, il-program jidres. Dan jidher is-sibt. Jiġifieri fija roba li il-ġimgħa. Floriana Slima u Marsa Xlok ħibs il-ġimgħa. Ikunu resti. Bil-kirkara Ħamrun zabbar ber zabbuġa s-sibt un bad Dik gżira interessanti. falletta mosta balza. Kolla Imma interessanti. illum lik meta tmur tara Zabbar bir-Zebuġa, ħatra ġiex tibi. Ta' dik kwalità darba. għolja. Potenzjalment. It-nej tirfu, t-nej ġwir. Potenzjalment għanna l-isbaħ lik ta' dawn l-axħar żmien qoddimna. Nirringrazzjakom tal-li segwejtuna, aħna ħankunu ma'kom il-ġimgħa d-dieħla bħas-soltu jkun imiss podcast numru 12. Darba sa jkun persuna differenti wkoll. B'lingwa differenti wkoll. Ciao u niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla.